Inċidenti li seħħ nhar il-ħamis li għadda wara s-7 ta' filgħaxija seta' kellu konsegwenzi fermar meta bajla tal-Konkos splodiet. Il-każ seħħ fi triq Patrick Stewart fil-Gżira iżda minkejja li fuq il-post waslet preżenza qawwija ta' pulizija kemm mid-distrett kif ukoll mir-Rapid Intervention Unit kif ukoll ambulanza f'każ ta' bżonn kelliema għall-pulizija qalet lil Net News li ma nstab l-ebda rapport. Dan hekk kif ir-residenti tal-Inħawi irrakkuntawna mumenti ta' tensjoni u biża' meta ħaddiema Maltin u barranin li kienu qed jaħdmu f'dan is-sit ġew fl-idejn fost akkużi lejn xulxin dwar it-tort ta' dan l-inċident. Ir-residenti sofrew ukoll xi ħsara, tantu hekk li jumejn wara fil-post stajna ninnutaw titjir tal-konkos mal-faċċati u l-ħġiġ tar-residenzi bil-kuntratturi li s-sibt filgħodu mar fil-post biex ikompli bit-tindif. Dan huwa biss l-iktar każ riċenti minn sensiela fejn persuni fl-Inħawi tal-Gżira riċentament setgħu jgħodduha b'waħda. Fil-bidu ta' dan ix-xahar żewġ tfajliet laħqu għaddew bleżatt qabel ħajt iġġarra fat-triq. Il-kostruzzjoni f'kull rokna tal-Gżira, l-Imsida, tas-Sliema u l-Inħawi qed twassal għal sensiela tal-menti anke mal-awtoritajiet b'diversi rapporti quddiem il-pulizija kawża ta' storbju minn siti ta' kostruzzjoni f'kull ħin tal-ġurnata. Tfittxija sempliċi għall-applikazzjonijiet pendenti quddiem l-awtorità tal-ippjanar turi li s-sitwazzjoni mhux mistennija titjieb fil-futur qarib. Dan hekk kif quddiem l-awtorità f'dawn l-Inħawi biss hemm kważi 2700 applikazzjoni fil-Gżira biss, iktar minn 3600 applikazzjoni fl-Imsida u f'Tasliema hemm kważi 5800 applikazzjoni. Filwaqt li wħud minn dawn l-applikazzjonijiet huma minuri bħal pereżempju alterazzjonijiet dawn ma jinkludux ix-xogħol li diġà beda fuq siti li għalihom ħareġ il-permess.